أتمتع قلبنا فلمكين مع المولى يسوع مجبورين فلمكين نلقاوي الكلمة نشي عم يسقط جلجل من ليون نشوف ريلاتسيوني بأكثر كل بينيتنا عاش بيتين ينجبروا في نفسهم كريستو يكون فلمكين مع المولى يسوع ايد في ايد كوراج نمشوا لقدام مانيش عارفين أتمتع قلبنا فلمكين مع المولى يسوع يمتنين يتزعزعوا يا شوية سرية كنت بملي صحة يوم بدو وصالي كريستو سلطان هيا في السفلة قدام الله عتما هو بريفيرو فلمكين مع المولى يسوع ايد في ايد كوراج نمشوا لقدام مانيش عارفين أتمتع قلبنا فلمكين مع المولى يسوع ملايين كريستو يسلطن فوقنا إمهبتو عنديش فيني معنديش إيه وقديمو الهادو الفرهود ويقطعنا عجو بس يستعيدينا المستري فلمكين مع المولى يسوع إيد في إيد كوراج نمشوا لقدام مانيش عارفين أتمتع قلبنا فلمكين مع المولى يسوع فلمكين مع المولى يسوع ايد في ايد كوراج نمشوا لقدام مانيش عارفين أتمتع قلبنا فلمكين مع المولى يسوع
L-aħwa eżis illum il-Knisja tagħlaq is-sena liturġika biċ-ċelebrazzjoni ta' dak li hu l-Alfa u l-Omega, il-bidu u t-tmiem ta' kollox. Fih tibda u fih tintemm kull grazzja ta' Alla, kull ħidma tagħna, il-ħajja tagħna u l-eżistenza ta' kull ma hu. Għalhekk nerfgħu qlubna l fuq lejn il-Missier li u fl-għabex ta' dan il-jum solenni ninaqdu ma' Ibnu fl-Ispirtu Santu biex infaħru lill-Alla. Għalkemm it-tifħir tagħna lill-Alla ma jżidlu xejn fih innifsu, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni tagħna. Jiġifieri dak li beda Alla fina f'din il-ħajja bil-grazzja tiegħu u bit-tħabbrik tagħna fl-emejjel ta' ħniena mal-proxmu, isib il-qofol u tmiem tiegħu f'Sidna Ġesu Kristu, Sultan tal-ħolqien kollu, li tiegħu huma iż-żminijiet u l-eternità, lilu kull glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. U Alla jieħlisni. Mulej fit-texejni. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Paġna 8. Sultan li tajt ħajtek għalina
saltatio, Alleluia. Il-kelma tal-mulej sini, għod fuq il-lemin tijaj. Saman qiegħed edewa tijaj, mil-festa triġlej. Flimkien u joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltra tiegħu. Alleluia. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion, anke f'nofs l-edewa tiegħek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek, fuq il-għoljiet imqazza, sa minn qabel is-sebħa nidajjin is-siltek. Flimkien u joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltra tiegħu. Alleluia. Għalhekk il-mulej huma jisofrin, il-tajsin sar dejjem bħal-Melkisedek. Sidi fuq il-leminija tiegħu, jitlob islatem fjum il-illa tiegħu. Min-wiet jixrob fit-tritu, għalhekk jerfa' il-fuq rasu. Flimkien u joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltra tiegħu. Alleluia. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien u joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltra tiegħu. Alleluia. Nitolbu. U riħnina magħna mulej billi teħlisna minn kull ma jfixkinna fit-triq tagħna lejn il-ksib tas-salvazzjoni. U dawwalna bl-Ispirtu tiegħek biex narfu t-nassis tal-ħażin u nirbħu sehem fil-mejda tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Saltnatek i saltra żminijiet kollha. Min nisel għan nisel il-ħakma tiegħek. Għabrek Alla tiegħi Sultan, u mirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum irrid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Bin il-mulej ta' min ifarru ħafna,
للنساء لسبح ميلك وستعطيك شاندرو القوة لميلتيك تلبيزاي شاندرو وينفوق لميل كبارتيك نتخدت طيب وهنين المولاي يدوم بشيادة وكل تيبا طيب وكل حق المولاي يبيت فوق المعامل كل ما عملتي رطلك خير مولاي يباركوك الحبيبتيك كلها يسب قصتنا تياك شندرو ويستا تياك تكلمو بيش يعرفوا للبنادمين القواتية والسب كل جميل تسلطناتية Gloria lill'Missiro lill'Iben o lill'Spirito Santo. Saltnateki saltna azminit kolla min nisel an nisel il-hakmatiyya nitolbu. Għamil mulejli l-aħbar it-tajba tixteret satru fl-art kollha għalli kull bniedem iġarrab il-ferħ tagħha u jduq fiha l-ħnina bla tarf tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Flimkien? Alleluja, alleluja. Is-salvazzjoni u l-glorja u l-qawwa huma tal-Alla tagħna. Għax veri u ġusti huma l-ġudizzji tiegħek.
حصلتنا المولي alla tana listakos nifiruni tanna una tu gloria. Alleluia, alleluia. Ashwa salitich tanaruf Ula rusati auheit ruha Alleluia, alleluia. Gloria lil Missir ulil liban ulil Spiritu Sanctus. Alleluia, alleluia. كيف كمل بدو يسوع دايم ويبقى دايم تدايم آمين. Alleluia, alleluia. Fuq il-libsa u fuq ġemmu għandu miktub Sultan taslaten u sitta sidin Lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem nitolbu. Għatina mulej li nifirħu u nrodulek ħajr tal-li seħibtna fis-saltna ta' ibnek il-maħbub li bil-mewt u l-qawmin tiegħu fdina bi Kristu Sidna. Qari mill-litra l-lut. Mela meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewwiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jgħader id-djufija tagħna. Imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħnina u nsibu f'waqt tal-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. I-tron tiegħek o Alla għal dejjem ta' dejjem. Flimkien. I-tron tiegħek o Alla għal dejjem ta' dejjem. Xettru ta' sewwa u xettru ta' saltnatek.
all'inimissiero l'Illibe, l'Spirito Santo, et non diego al Deiem Inqumu bil-wieqfa nilqgħu fostna l-ktieb tal-Evanġelu nkantaw minn paġna 17. Insultant as-sema u tal-art, Alleluja, Alleluja. Qomt fil-mewt u ma tmut qatt, Alleluja. L-Evanġelu. Inti sewa il-verità, inti il-ħajja tagħna, il-bibi dawlu li kellu xorb, inti id-dawl li tawwal fih-ta. Flimkien, Insultant tas-sema u tal-art, Alleluja. Qomt fil-mewt u ma tmut qatt, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin, bħalma r-raj jifred in-naċ mill-mos. In-naċi qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: Ejjew, imberkin minn missieri, ħudu birt tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jiena kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti: Mulej, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnik barrani u lqajnik, jew eri u libbisnik? Meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iwieġibhom u jgħid: Tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: Morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja x-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont eri u ma libbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iwieġbuh: Mulej, meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barrani, jew eri, jew marit, jew fil-ħabs, u aħna ma waqafniex miegħek. Iwieġibhom imbagħad u jgħidilhom: Tassew ngħidilkom,
dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawk iż-żgħar anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fid-dbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Sultan tas-sema u tal-art, Alleluja, Alleluja. Qomt mill-mewt u ma tmut qatt, Alleluja. Inti s-sewwa il-verità, inti il-ħajja tagħna, bil-bibi dawlu li kellu x-xahar, inti id-dawl li tawwal triqna. Flimkien. Insultan tas-sema u tal-art, Alleluja, Alleluja. Qomt mill-mewt u ma tmut qatt, Alleluja. Fil-festa ta' Kristu Re, aħna nispiċċaw iċ-ċiklu tal-laqat flimkien meta nfakru ta' kull nhar ta' Ħadd u ta' kull jum il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. F'din l-aħħar ġimgħa ta' dan iċ-ċiklu tal-laqat u ta' talb u ta' tifħir li aħna nsejħulu is-sena liturġika, il-ħsieb tagħna li nsara jmur fit-tmiem ta' żminijiet, fil-milja ta' żminijiet, meta il-mulej Ġesu, l-iben il-waħdini tal-missier, assis għal dejjem u sultan tal-ħolqien kollu, itemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin. Wara li jkun ġab il-ħejja kollha taħt il-ħakma tiegħu, jagħti lill-missier is-saltna fuq kollox u għal dejjem. Saltna ta' verità u ħajja, salta ta' qdusija u grazzja, saltna ta' ġustizzja, imħabba u sliem. Aħna nsellmu lil mulej Ġesu taħt it-titlu ta' Kristu Re jew Sultan tal-ħolqien kollu, qegħdin nfakru dan il-mument li irid iseħħ imma li fl-istess ħin diġà beda. Fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna, fil-qalb ta' kull komunità nisranija matul is-sekli, il-mulej qiegħed iwettaq is-saltna. Wara kollox meta għallimna nitolbu hekk. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Din hija t-talba li għallimna hu. It-talba li tagħti toma direzzjoni u tifsira lill-eżistenza tagħna bħala nsara.
bil-qalb tagħna, b'kull nifs tagħna, aħna rridu ngħidu tiġi saltnatek. Għaliex nafu li s-saltna ta' Alla hija saltna li lilna mhux biss tagħmlilna ġieħ, imma li hija l-garanzija tad-dinjità tagħna. Hemm 7 valuri li jissemmew fuq is-saltna fit-talba sabiħa tal-prefazju li biha bdejt din ir-riflessjoni qasira. Verità, ħajja, dosija u grazzja, ġustizzja. Dawn huma il-valuri li l-mulej irid itemm u jrid iwassal għal perfezzjoni biex imbagħad iqiegħdhom f'riġlejn il-missier. Meta hu jkun ġab il-ħlejjaq kollha taħt il-ħakma tiegħu u jagħti lill-missier is-saltna fuq kollox u għal dejjem. Dawn is-7 valuri li sem il-numru 7 fih innifsu jindika il-perfezzjoni, jindika is-sħuħija, jindika il-valur definittiv fejn il-mulej batna. Jiena bħala l-Isqof ta' Malta llum nindirizza lilkom u lil min qiegħed isegwina bil-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Aħna l-insara f'Malta għandna id-dover li nwasslu l-qudiem is-saltna tal-mulej billi nħaddnu ta' kuljum fil-ħajja tagħna dawn is-7 valuri li huma l-valuri tas-saltna. Ħanibda minn 2 li donnom għalina l-bnedmin minħabba d-djufija tagħna huma l-iżjed tqal, kważi irraġġunġibbli. Is-saltna ta' Ġesu hija saltna ta' qdusija u grazzja. Imma dawn it-2 li għalina bnedmin dgħajfa u midinbin jinstemaw mal-ewwel daqqa tal-widna mhux biss tal-għajn. Xi ħaġa li ma nistgħux nilħquha huma l-qofol tas-7 valuri tas-saltna. Huma biex ngħidu hekk iċ-ċavetta biex aħna nkunu nistgħu ngħixu tassew dik it-talba ħerqana tal-mulej matul ħajjitna kollha tiġi saltnatek. Il-qdusija tagħna personali li aħna lill-Alla induru lejh bil-kliem ta' San George Preka u ngħidulu Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Dak huwa l-pedament tal-qdusija. Li inti kreatura taraf il-kondizzjoni tiegħek quddiem Alla u tirreżisti għat-tentazzjoni ta' awtonomija u autosuffiċjenza li kienet sa mill-bidu. Tkunu bħal Alla. M'għandkom bżonn tobduh. Intom tiddeċiedu minn intom. Il-qdusija hija dan il-bżonn radikali li Alla jsaltan. Il-qdusija hija l-għaġġ li Alla jkun is-sultan tal-qalb tagħna, tas-soċjetà tagħna. B'dan il-għaġġ in-nisrani jitqaddes ta' kuljum. Is-saltna tal-grazzja. Is-saltna tal-grazzja għalina l-midinbin hija li aħna
induru lejn Alla u bit-talb ta' San George Preka ngħidulu grazzi, Sinjur Alla, aħfirli, Sinjur Alla. Dik it-talba sempliċi li San George Preka li sifer għal-ġenna minn din il-parroċċa fl-1962 jallimna mhux biss is-sens ta' gratitudni imma wkoll li aħna midnunin mal-mulej. Il-maħfra tiegħu. Is-saltna tal-grazzja tkun fil-qalb tagħna u fostna jekk aħna narfu li rċivejna kollox b'xejn u li għandna bżonn il-maħfra tal-mulej. Mela l-ewwel suġġeriment għal ħajja tagħna ta' kuljum biex il-valuri tas-saltna li se jkunu fil-milja tagħhom fl-aħħar ta' żminijiet ngħixuhom issa illum. Ejjew nirriflettu fil-profond is-sinifikat tat-talba Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Grazzi, Sinjur Alla. Aħfirli, Sinjur Alla. Imma dan il-bżonn radikali ta' Alla, dan il-bżonn radikali tal-grazzja u tal-maħfra tiegħu iridu jkunu wkoll xprun, motivazzjoni, inkoraġġament biex aħna noħolqu saltna soċjetà fejn jisaltnu tassew il-verità u l-ħajja, il-ġustizzja, l-imħabba u ma jistax ikun li aħna ninsara nċedu għal kultura fejn il-verità mhijiex iżjed kriterju tar-relazzjonijiet ta' bejnietna jew tal-governanza. Is-saltna ta' Alla tħaddan il-verità għaliex Ġesu stess huwa l-verità. Għaliex Ġesu stess għalinna biex inkunu uliet id-dawl. U fit-tagħlim tal-Apostlu missierna il-frott tad-dawl huwa it-tjubija, il-ġustizzja u l-verità. Min mhuwiex mal-verità huwa mal-gidba u nafu min hu missier il-gideb. Ix-xitan huwa missier il-gideb. Mela kultura li tiddisprezza l-verità, il-verità fuq il-bniedem maħluq xbija ta' Alla, raġel u mara, li tiddisprezza il-liġi li poġġa Alla, liġi ta' verità fil-ħolqien, li mara tissejjaħ mara u raġel jissejjaħ raġel, li l-uliet jitwildu mir-rabta dejjiema bejn raġel wieħed u mara waħda. U mhix billi nixtru żerrija minn hawn u l-bajda minn x'imkien ieħor. Il-verità fuq il-ħajja ta' bejnietna li tkun ħajja ta' rispett, stabilità u ta' trasparenza fil-governanza. Aħna l-insara msejħin biex niġġieldu għal kultura tal-verità, imma l-ewwel nett ngħixuha aħna. Personalment, anke fil-Knisja, għax kull kelma li qiegħed ngħid hija ġebla ta' ġudizzju fuqi u fuq il-Knisja. Aħna ma nistgħux nibnu s-saltna ta' Alla billi nippuntaw subgħajna lejn ħadd ieħor li forsi s-saltna ta' Alla nesija jew ma jimpurtax minnu għax għandu prioritajiet oħra u kriterji oħra. Imma l-kriterji tas-salt lejn il-verità tal-ġudizzju ta' Alla li ma jħares lejn l-ebda wiċċ u hija verità għal kulħadd. Is-saltna
hija saltna ta' ħajja. Aħna l-insara ma nistgħux ma niddefendux il-kultura tal-ħajja. Ħalli nkun ċar, aħna l-insara ma nistgħux naċċettaw li jkun hemm għażla bejn tarbija u oħra. Aħna ma naċċettawx bħala kriterju ta' dritt fondamentali li msejjaħ dritt li tagħżel jekk tarbija fil-ġuf għandix tinqatel jew le. Aħna wkoll ma nistgħux naċċettaw l-għażla bejn liema pazjent terminali għandu jgħix jew imut. Għax aħna nemmnu li s-saltna tal-ħajja tfisser lil mulej u sit il-ħajja. Li hu iġib il-nies fid-dinja permezz tal-imħabba tal-missieru tal-om u jwassalhom lil hemm id-dinja bil-mewt meta jsejjaħu. Għalhekk aħna nikkundannaw kull qtil, mod speċjali l-qtil tal-innoċenti. Fil-bidu tal-ħajja, matul il-ħajja u fit-tmiem tal-ħajja. Is-saltna tal-mulejja saltna tal-ħajja. Aħna rridu ngħixu għal-ħajja, mhux neqirduha. Aħna rridu niddefenduha għal-ħajja, mhux nipretendu li hemm dritt li toqtol, mod speċjali dritt li toqtol lill-innoċenti. Is-saltna tal-mulej hija saltna ta' ġustizzja. Is-saltna fejn dak kollu li nagħmlu bejnietna lil xulxin il-mulej qisu magħmul lilu nnifsu. Jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qiegħri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Il-kriterju tal-ġustizzja huwa l-kriterju tal-ġudizzju. Il-ġudizzju tagħna mhux se jkun kemm tellajna b'nadar, kemm sparajna multali, kemm għamilna purċissjonijiet. Il-ġudizzju tagħna se jkun dak li qalilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Dak kollu li għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi, kemm fit-tajjeb u kemm fil-ħażin. U l-koll kemm aħna irridu nagħtu ġudizzju tal-imil tagħna. Tista' taħrab il-ġustizzja ta' din id-dinja li qatt mi ġustizzja kompleta, imma l-ġudizzju ta' Alla ma taħarbux. Li s-saltna tal-mulej hija saltna ta' mħabba. L-koll meta nkunu midrubin, meta nkunu ippersegwitati, jew inkella injorati, ikonna tentazzjoni nirreaġixxu like with like. Imma s-saltna ta' Ġesu mhix is-saltna ta' tbattija. Hija s-saltna tal-imħabba. Fuq is-salib u tagħna l-eżempju aħħari, definittiv, ta' vittma innoċenti li bil-mewt tagħha tifdi lill-karnefiċi tagħha, lil min qatilha. Mulej, aħfrilhom, għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U li qal li hu ta' qalb ħelwa u umli għallimna l-valur mhux biss tal-umiltà imma tal-manswetudni. Il-manswetudni hija l-kriterju tal-imħabba vera. Għax l-imħabba vera m'għandix
partiti. L-imħabba vera ma tħares lejn l-uċuħ. L-imħabba vera taħfer lil kulħadd. L-imħabba vera tħaddan lil kulħadd. U jekk hemm xi ħadd li huwa msejjaħ għal din l-imħabba li tħaddan lil kulħadd hija l-komunità nisranija, hija l-Knisja. Isqof il-qalb tiegħu tkun miftiħa beraħ għal kulħadd. Għaliex is-saltna tal-imgħallem tiegħi hija saltna ta' mħabba. U l-imħabba mhix kompleta jekk ma tkunx l-imħabba wkoll tal-edewwa. Ġesu stess qal, jekk inti tħobb lil min iħobbok, x'jiswielek? Mhux il-pagani wkoll jagħmlu hekk. Kunu perfetti bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewwiet li tella x-xemx fuq it-tajbin u l-ħżiena li jniżżel ix-xita tiegħu fuq it-tajbin u l-ħżiena. Jalla aħna mhux biss bis-servizzi ta' djakonija li nagħmlu, imma fil-qalb tagħna, fil-kliem tagħna, fil-mod kif nużaw is-social media, nibnu kultura ta' mħabba, mhux kultura tal-mibeda, kultura tal-odju, tat-tpattija, tal-ejra. Aħna l-insara irridu nibnu kultura fejn kulħadd għandu dritt jitkellem mingħajr ma jinsolenta lil ħadd. Kulħadd għandu dritt jesprimi ruħu mingħajr ma jikkalunja lil ħadd. Kulħadd għandu dritt jgħix il-ħajja tiegħu billi jkun ta' servizz għal kulħadd. Wara kollox l-imħabba lejn il-ġenerazzjonijiet li għadhom ma twildux. Din hija xi ħaġa li jinsisti fuqha wkoll il-Papa Franġisku. Aħna nieħdu deċiżjonijiet li jistgħu jagħmlu impatt kemm pożittiv u kemm negattiv fuq l-ambjent, fuq il-kultura tagħna, fuq il-liġijiet tagħna. Ejjew nieħdu ħsieb ukoll il-ġenerazzjonijiet ta' warajna. L-imħabba nisranija tant hija wiesa, tant hija kbira li tħaddan ukoll il-ġenerazzjonijiet li ġew qabilna u l-ġenerazzjonijiet li għad iridu jiġu warajna. U l-aħħar valur minn dawn is-seba', il-valuri tas-saltna ta' Ġesu huwa sliem. Il-prinċep tas-sliem kif sejjaħlu l-profeta Iżajija għandu għaġġ biex isellem lil kull wieħed waħda minna bit-tislima tiegħu nar il-jum qaddis tal-Għid. Il-paċi magħkom. Ma setax ikollu tislima aħjar dak li salla palina. Ma setax jagħtina teżor ikbar dak li jrid l-ikbar ġid għall-qalb u r-ruħ tagħna. Il-paċi magħkom. Sewwa tgħid l-Iskrittura li min jitlef il-paċi ta' qalbu ikun tilef kollox. Aħna insostnu li l-paċi fid-dinja tibda mill-paċi tal-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Aħna nitolbu biex inkunu f'paċi ma' kulħadd billi wara kollox inħadmu il-valuri li semmejna. Għax jekk ikollna naqdu l-valuri kollha li semmejna, il-verità, il-ħajja, il-ġustizzja u l-imħabba, il-frott tagħhom huwa l-paċi bejnietna u fid-dinja. Jalla aħna nkunu komunità li naħdmu għall kultura tal-paċi bejnietna u fid-dinja. Il-ħsieb tiegħi llum imur lejn il-Baħar Mediterran. Li aħna tikka ċkejkna fiċ-ċentru tiegħu. Punt strateġiku, vokazzjoni,
li nkunu oasi ta' paċi, oasi fejn in-nies jiltaqgħu biex isiru ħbieb mhux edewwa. Oasi fejn in-nies jiġu milquha u jingħataw dinjità ormai mitlufa. Oasi fejn isaltnu il-valuri tal-familja, tal-ħajru. Kemm tkun ħaġa sabiħa li din il-gżira li waqt mal-tempata tat porta kien lil Pawlu l-Apostlu missierna tkun porta kien għal tant nies li tifittxu id-dinjità li tilfu. Kemm tkun ħaġa sabiħa li l-gżira tagħna tkun mhux ġenna għal kriminali imma port ta' kien għal min għandu li żjed bżonn. U dak ikun tassew is-sliem u l-paċi li l-mulej jixtieq iberikna bih. Tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Innu bil-wieqfa paġna 21. Xu xeħet għajneħ fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva min issa l-qudiem kun nisen jibda jsejjaħ liħinja. Għax is-setan jagħmel jgħajwejjeġ b'għad, għaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa tan-rjad, xerred li dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u alla li ċkejklin. Mela kull ċikli minnu bil-ġuħ, u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Izrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għalma wieħed il-missirietna, b'risqa bravu nislu għaddejjem. Glorja lil missieru lil-liben u
u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Li ġiet mogħtija kull set fis-sema u fl-art jgħid il-mulej. Alleluja. L-aħweżis miġbura l-kol madwar is-Sultan tagħna, Sidna Ġesu Kristu, wiċċ il-ħnina tal-missier, l-imtlew tama qawwija li saltnatu itassew saltna għażminijiet kollha u l-tjubija tiegħu minn nisel għal nisel. Ejjew nitolbu ħjejna biex inkunu għodda siwa fidejh ħalli s-saltna tiegħu tixteret sa truf l-art. Għal dawk kollha li huma bil-ġuħ għal kelma talla. Mulej Ġesu, wettaq bis-saħħa tal-kelma tiegħek lill-Knisja mxerda mad-dinja biex taqta' il-ġuħ ta' dawk li jixtiequ jisimgħu lilek b'lealtà u fedeltà. Mulej, ħenna lina u isma' it-talb tagħna. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li huma bilaċ għal ġustizzja. Mulej Ġesu, dawwa lill-mexxejja tal-ġnus u lil dawk li jgvernawna biex iħabirku bil-qawwa kollha tagħhom għal ġustizzja fost il-bnedmin għat qassim xieraq tal-ġid ħalli kull bniedem ikun ħieles. Mulej, ħenna lina u isma' it-talb tagħna. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li huma bla dar u bġejjini dajjef. Mulej Ġesu, saħħaħ il-fidi ta' dawk kollha li jemmnu fik biex isarfu it-twemmin tagħhom billi jilqgħu dejjem lil kulħadd, jagħtu kenn lil min m'għandux saqaf fuq rasu u jilqgħu lil barrani ħajkollu ġejjini mimli tama u serħan il-moħħ. Mulej, ħenna lina u isma' it-talb tagħna. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li huma Mulej Ġesu, żomm idejk fuq daw kollha li jaħdmu biex kull bniedem ikollu d-dinjità li tixraqlu bħala ħolqien tiegħek. Ejn lilna il-koll biex nirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem billi nżommu il-ġid tal-oħrajn qabel tagħna. Mulej, ħenna lina u isma' it-talb tagħna. Ismana nitolbuk mulej. Għal-morda kollha u dawk li jieħdu ħsiebhom. Mulej Ġesu, għati l-fejqan u berek it-tbatija ta' kull min jinsab imġarrab mill-mart. Għati s-sab tagħhom. Imla lil dawk li jieħdu ħsiebhom bl-imħabba biex l-attenzjoni u l-kura li jagħtu isserraħ it-tbatija tal-ġisem u timla bil-kuraġġ il-qalb. Mulej, ħenna lina u isma' it-talb tagħna. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li l-ħelsin tagħhom huwa imxekkel. Mulej Ġesu, imla l-qalb ta' dawk kollha li jinsabu fil-ħabsijiet bil-kuraġġ u brida sħiħa ta' ħajja aħjar. Ejn lilna l-koll nirrispettawhom u nilqawhom ħalli jibdew ħajjithom mill-ġdid. Ejna wkoll nieħdu ħsieb il-familji tagħhom u ma niġġudikaw lil ħadd minn emilu. Mulej, ħenna lina u isma' it-talb tagħna. Ismana nitolbuk mulej. Sidna Ġesu Kristu stess għallimna nitolbu lil-missier maqudin fl-Ispirtu Santu.
Ejjew nobduh billi bil-kant nitolbu flimkien bi kliemu stess. Jissirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun mitħritit kif is-sema hekla fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dlubietna, għal ma naħfru lil minu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġri, iżda l-isna mid-deni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rid tiġġedded kollox fi bnek il-għażla, jaqdu l-kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, nostra salve, a te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Nislu għal-kubtejn issa, nilqgħu fostna lil Ġesu Ewkaristija, inkantaw flimkien naduraw kjaħobs tas-sema. Paġna 28. Naduraw Jahobs tas-sema, frot li mħabba nisjedni, għalik lanġ li tlok titnijen, inti lena tal-bnedmin. Naturaw Jahobs tas-sema, frot li mħabba nisjedni. Naturaw Jahobs tas-sema, frot li mħabba nisjedni. Inti l-ħlewa
inti l-qawma ta' min raqak, inti l-għaxqa tal-ħajjin, nadurak ja ħobs tas-sema, frott li mħabba li żjed knin. Nadurak ja ħobs tas-sema, frott li mħabba li żjed knin. Inselmulek Alla moħbi, inti bis taf kemm is-snin. Nadurak ja ħobs tas-sema, frott li mħabba li żjed knin. Ġesu, nadurak tal-limna li namlu kull ma nistu u allura Alla ma jonqos jatina il-grazzja tiegħu. Amen. O Ġesu, nadurak tal-limna nkunu perfetti bħal huwa perfett il-missier tagħna fis-sema. Amen. O Ġesu, nadurak tal-limna li nitolbu naqilu u li nfittxu u nsibu u li nħabtu u li jenna jiġi miftuħ. Amen. O Ġesu, nadurak tal-limna l-umirjaw ruħna u bekk nkunu eżaltati u li nkunu umiljati meta nkunu eżaltajna ruħna. Amen. O Ġesu, nadurak tal-limna li jekk namlu dnub insiru l-sira ta' dnub. Amen. O Ġesu, nadurak tal-opri tajba tagħna jekk imma li minn natura jew migrazzja. Amen. Yeah.
nitolbu u ħallitinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Flimkien. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolat, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.